għattini episodju ta' Zona Ewropea fejn miegħi rġajt illum għandi Lendru Żgħar fejn ħan niddiskutu da l-aħħar logħbiet li kellna fil-fażijiet tal-gruppi tal-Euro 2024. L-ewwel nett kif inti Andrew? Jiena inselliblek wejn l-ewwel nett u grazzi tal-li ovvjament rġajt stedintni hawn biex naqgħod miegħek. Jiena ninsab tajjeb, grazzi u nittama li inti wkoll. Ninsab tajjeb, s'issa rajna kompetizzjoni Sabiħa ħafna. ħafna goals. U peress li għedin live kolli xinidilkom li tgħidu xi kummenti, tistgħu wkoll u nistgħu nanalizzawhom ukoll waqt li qegħdin għaddejjin fil-programm. Mela, biex nibdew ħanejt it-tliet opinjonijiet tiegħi li kelli s'issa. L-ewwel waħda Spanja, Ġermanja u l-Portugal, l-aktar timijiet li urew wirijiet konvinċenti. Ħafna żbalji difensivi qed ituna kompetizzjoni mill-isbaħ u prestazzjonijiet umiljanti mill-Kroazja. ċans kbir li jispiċċaw barra mill-kompetizzjoni wara l-fażi tal-gruppi. Ħanibda rigward Spanja, Ġermanja u l-Portugal. Mela, l-opinjoni tiegħi dwar dawn it-tliet timijiet. Ħafna stennew li l-Ingliżi jew Franza ħajkunu l-favoriti ta' il-kompetizzjoni, iżda milli rajt s'issa jien personalment l-iktar timijiet li laqtuni kienu Spanja, Ġermanja u l-Portugal. Spanja rebħu 3-0 kontra il-Kroazja, rebħa konvinċenti ħafna kontra tim li minkejja jidher li naqas bil-kompetizzjoni serjament, imma dik kan iddiskutu iktar il-qudiem, xorta hija rebħa tajba ħafna għal dan it-tim. Rebħa wkoll kontra l-ikbar rivali tagħhom fil-fażijiet tal-gruppi s'issa l-Italja, rebħa li hija konvinċenti li kieku ma kienx għal Gianluigi Donnarumma setgħu jkunu 3 anke 4. Min-naħa tal-Ġermanja huma jinsabu home bil-kompetizzjoni li pressjoni qiegħda fuqhom, iżda l-pressjoni eliminawha b'wirijiet tajbin ħafna. Fid-diviża jidhru sodi u anke going forward skurjaw 5 kontra l-Iskozja u 2 oħra kontra l-Ungerija. Finalment ħari lanqas konvinċenti minnhom iżda xorta Ewropa prestazzjonijiet tajbin ħafna kienu l-Portugal li l-ewwel logħba kontra ir-Repubblika Ċeka mhux li laqtuni ħafna, iżda wara li rajt il-logħba tal-bieraħ kontra t-Turkija bdejt nafdhom iktar. Xi tgħid int Andrew? Etta perfettament wejn immor lura dawn huma tliet timijiet li s'issa rebħu l-ġiex logħbiet tagħhom tajjeb ngħiduha. Ekku, u tantu hekk Spanja u Portugal diġà rebħu l-gruppi rispettivi tagħhom. Ġermanja illum il-lejla għandhom kontra l-Iżvizzera basta ma jitilfuwiex jirbħu l-grupp. Tajjeb ngħidu Portugal naqbel miegħek perfettament, ma tantx kienu konvinċenti l-ewwel logħba għalkemm rebħuha. U l-bieraħ kienu ħafna ħjar olew il-livell. Importanti niftakru huwa tajjeb li tibda tajjeb fil-kompetizzjoni, imma mhix kollox li tkun tajjeb fl-ewwel logħba. Jiena dejjem insostni li trid tibni l-momentum f'dawn it-tip ta' tournaments bil-mod il-mod. Ħanitkellmu iktar tard fuq l-Ingilterra, ma pereżempju Franza għalkemm naqbel miegħek li forsi ma kinux konvinċenti dawk it-tlieta, jien dejjem ninnuthom f'dat tip ta' tournaments dejjem jibnu l-momentum ftit. Ikkontrollaw l-ewwel logħba l-Awstrija tagħhom kedda. Ma ngħidx nikkontrollaw għalhekk Franza laqas xejn, l-Awstrija kellhom diversi attakki. Tal-Olanda kienet missilta ħafna, l-Olanda huma kompetittivi, jiġifieri semmek dik, imma Franza naħseb
The story isn't fully yet told. Jien Franza kontra l-Olanda rajtom jisom labu għadru, ġiġtimiet ta' jisom. It-nej li huma veru. Fit-tini ta' Ir-riski. Mux fit-tini ta' jisu wara il-gol bħassar ta' Xavi Simons. Jisni rajt ġiġtimiet għataw It-nej kienu vera. naqbel miegħek fuq hekk. Ġermanja l-aħħar programm li għamilna wejn semmejtlek il-fatt li huma host nation. Kif semmejt tajjeb inti qabel u għetlek daw ħajmorru tajjeb jew ħad jiddizappuntaw jerġgħu. Għadu kmieni għalkemm u żewġ lobiet, iżda sissa kellhom prestazzjonijiet tajbin ħafna u kienu fost iktar timijiet konvinċenti. Spanja tajbin ħafna, kif qed int kellhom rebħa konvinċenti ħafna mal-Kroazja. U anke mal-Italja għalkemm rebħu xejn u ironikament skurjawlhom l-Italja. L-iskor jisom ma rajtux jirrefletti kif labu jien. Le, żgur li le. 3-4, għannet diġà. 100%. L-Italja bil-kemm kellhom xejn, attakki ma' Spanja. Forsi ħarira lejn aħħar. Kien hemm iċ-ċans ta' Barella niftakar, imma l-bqija mhux li juru ħafna. Toddhom fuq subajket biss. U jien Spanja laqtuni wkoll ħafna iktar mill-Portugal u forsi mill-Ġermanja għax labu kontra timijiet li fuq il-karta u maħjar. Tal-livell ola, mid-darba Portugal. U Spanja mhux tal-li rebħu, tal-li wkoll fil-ġiex lobit tagħhom żammew ġiex clean sheets. Iva, sissa. Minnaħa difensiva Spanja din tajbin ħafna wkoll. Jien ma rajt l-ebda flos fit-tim Spanjol sissa. Naqbel miegħek, fil-fatt fuq clean sheet sissa huma u Franza biss għadhom ma qalawx gowl f'dan it-tournament. Le, Portugal qala wieħed. Portugal fl-ewwel logħba. Ma ċekkja. Iżda jiġifieri le Spanja b'saħħithom ħafna. Li ħanajdlek dwar Spanja u Ġermanja għalkemm għadu kmieni, hemm possibilità kbira li jinsertaw kontra xulxin fil-kwarti tal-finali. Dik kieku mbagħad tkun isa finali. U fil-fatt biex ngħidilek minn issa Spanja u Portugal huma fuq l-istess naħa tad-draw fit-triq sal-finali. Jiġifieri Spanja u hemm ċans li Spanja, Ġermanja u Portugal, anzi biex ngħidlek, wieħed minnhom biss jasal sal-finali. Għax jinsertaw kontra xulxin along the way. Ħajkollna kwart tal-finali u semifinali. Żgur mill-isbaħu. Li tfisser ħafna. Kun isa finali. Mid-darba u elf. Jiġifieri, imma issa dal-match day importanti għax nibdew naraw ftit id-dominoes jaqgħu f'posthom fejn jidħol ir-round tal-aħħar 16 min ħajaqa' fejn u hekk bħala. Eżatt, importanti li wkoll għall-Ġermanja li jirpu l-grupp issa ħalli ovvjament jekk tinsert tal-ewwel post int ħadd tiġi kontra tim meħfef. On paper. Jiena nemmen li Ġermanja. Jekk jiġu ħanajdlek min jiġi t-tieni tal-grupp tagħhom nista' ngħidlek jiġi t-tieni kontra l-grupp ta' Spanja. Jiġifieri potenzjalment l-Italja. Probabbli l-Italja, eżatt. Eżatt, Spanja kif nafu ġareb fuq il-grupp, naturalment, ma jistgħu jilħaqhom ħadd. Veru li l-Italja jistgħu jieħdu l-istess punti, iżda l-Italja tilfu kontra Spanja fil-head to head. Allura din l-istess pat Turkija u l-Portugal fil-grupp tagħhom. Eżattament. Mela, nistgħu nimxu għat-tieni punt li ħafna żbalji difensivi qed ituna kompetizzjoni mill-isbaħ. Fil-fatt, biex inkompli nsaħħaħ l-punt tiegħi, sissa it-top scorer ta' din il-kompetizzjoni kienu fil-fatt lone goals. Il-fatt, ħanajdlek li isek rajt li moħħi, għax kont ħansemmijilek li hemm dal-persuna jismu own goals li huwa top scorer tat-tournament. Kien hemm 6 own goals ta' sissa. Dal-player sissa brilla own goals qatt ma smajn ħabih.
naħseb nistgħu nġibu Oh! Milan. Attakkanti. U l-Portugal, jien naħseb il-Portugal li firmaw bil-Malti. Għax Portugal kellhom ġiex own goals favorihom. Eżatt, kienu fortunati. Kellhom own goal fl-ewwel logħba taċ-Ċekkja. Kien pjuttost sventurat dak id-difensur. U own goal pjuttost taddaħ li rajna l-bieraħ. Għandu kun sissa rajna 5 own goals. Sitta biex tara. Kellna wieħed tal-Albanija mal-Kroazja. Gjasula li mbagħad skwajja ġabilhom id-dro mal-Kroazja. Kellek own goal tal-Awstrija kontra Franza, Weber, meta Franza repu xejn. Kellek l-own goal taċ-Ċekkja mal-Portugal. Kellek l-own goal ta' Rudiger kontra Scotland. Kellek l-own goal ta' Calafiori kontra Spanja. U kien hemm l-own goal tal-bieraħ ta' kontra l-Portugal. Dawk jagħmlu 6 own goals. Daw l-own goals jiġu ħafna minn żbalji difensivi. Il-maġġoranza kien hemm xi ftit każijiet fejn tgħid torret mument ta' sfortuna. Iżda apparti l-own goals. Tal-bieraħ. Tal-bieraħ ma tantx tista' tgħid li kienet sfortunata. Għalli own goal dejjem għandu element ta' sfortuna. Ħadd ma jrid jiskorja own goal. Kien hemm own goal ukoll hekk tal-Awstrija. Finish perfetta mid-difensur, header perfett. Iva, miskin. Kantoniera. Naħseb laqas jekk jipprova mit-telf darba oħra ma jirnexxielu. Miskin. Jiġifieri, apparti l-own goals, mbagħad sissa kull logħba kellha minn ta' naqas gol wieħed ħlief ta' Franza kontra l-Olanda li temmet tal-draw ta' b'xejn, ovvjament. Jiġifieri kienet kompetizzjoni mill-isbaħ vera entertaining, end-to-end football. Jiġifieri. Kellna ħafna goals. Eżatt, dak li. 61 goal f'daw l-24 logħba. Mhux rata f'ira. Le, kellna ħafna entertainment, speċjalment mill-pajjiżi iż-żgħar. Jiena nnotajt. Pereżempju, timijiet bħal ngħidu Rumanija, l-Ukrajna, kellhom lobiet fejn jilagħbu futbol vera grinta għolja li nieħu gost nara jien personalment għax ġieli nara il-futbol forsi tal-Italja jew anke kif jilagħbu l-Manchester City għandek ħafna tattiċi u ġieli l-players ta' seġera ftit narhom qishom robots tipo ma tantx ikunu jistgħu juru. Nifmek. Ma tantx jistgħu jkunu juru t-talent tagħhom. Pereżempju Jeremy Doku mal-Belġju huwa player kompletament differenti milli huwa Manchester City. Differenti, ju. Mhux qed ngħid li Manchester City huwa ħażin ta' imma forsi mal-Belġju jista' jipprova jidribili aktar, jurin aktar forsi flamboyancy. Jiġifieri. Naħseb li hemm wejn ukoll. U forsi għax inti semmejt żbalji difensivi, u nissekondak. Fil-futbol nazzjonali, l-ewwel nett naħseb hemm iktar leveling of resources. Għax inti il-pajjiż limitat sa ċertu punt, tajjeb kemm hu tajjeb. Veru li hemm ħames 6 pajjiżi fl-Ewropa li għandhom probabbilment l-aqwa players. Iżda pereżempju nazzjonijiet iż-żgħar ikollhom livell mhux ħażin. Eżatt, naraw pajjiżi. Mhux mat-timijiet ta' dawk il-pajjiżi, pereżempju. Naraw pereżempju pajjiżi żgħar bħal Belġju u forsi di kompetizzjoni li ovvjament u l-Kroazja li f'kompetizzjoni hekk kważi dejjem morru tajjeb. Dejjem juru iktar livelli. Fil-klabb futbol ma tarax klabs fil-Belġium. Anzi fil-Belġium mhux ħżien għall-aħħar, klabs fil-Kroazja, klabs fil-Ġorġa, biex insemmi, klabs jien naf fil-Slovenja. Li qatt ma tarhom fil-verità fil-European Competition, jiġifieri il-futbol nazzjonali għandu dak l-effett. Tal-iżbalji difensivi naħseb punt ieħor. Il-fatt li ħafna pajjiżi tinsiex. Futbol nazzjonal ma jittrenjawx daqshekk flimkien.
ċertu ma jidrawx xulxin daqshekk, jiena naħseb li dik tagħmel differenza wkoll. Jisu ċertu il-coach m'għandux daqshekk ċans biex Ekku, eżatt. tattiċi daqshekk sofistikati. Ukoll, eżatt, dak li more or less rid ngħidlek, kemm għall-punt li qajjimt dwar Man City u Doku, u kemm naħseb anke fejn jidħol żbalji difensivi u hekk ġieli naħseb jiġi minn dak l-aspett ukoll. Eżattament, li naqbel perfettament miegħek ukoll. U semmejt il-punt tat-timiet iż-żgħar, naħseb l-iktar logħob eċitanti kienu bejn ċertu timiet żgħar. Kroazja Albanija pereżempju vera kienet sabiħa. Kellek Ġorġja kontra t-Turkija. Iva, sabiħa ħafna. Jiġifieri le kien hemm ħafna logħob eċitanti minn bejn timiet żgħar ukoll. L-Iżvizzera u l-Ungerija spiċċaw 3-1 ukoll. Iva, kien hemm ħafna goals kieku f'dawk il-logħob. Ġieli naħseb iktar minn logħbiet il-kbar. Il-logħbiet il-kbar ħafna minnhom kollha wieħed xejn hekk jisni rajthom jispiċċaw, jiġifieri. Jew hekk, jew ġieli jkunu one-sided ħafna. Jekk nara xi logħbiet tal-pajjiż iż-żgħar kważi neċċita ruħ iktar milli jekk nara Iva, xi logħba kbira jien tista' tal-Euros. Ekku. Nistgħu nimxu għat-tielet punt issa tiegħi li diġà semmejna ftit qabel prestazzjonijiet umiljanti mill-Kroazja. ċans kbir li jispiċċaw barra mill-kompetizzjoni wara l-fażi tal-gruppi. Jiena dejma ma stennejtix daqshekk. Il-Kroazja jisni kważi dejjem kulħadd trom bħala underdogs, allura dis-sena qed mhux nagħmel dak l-iżbal. Imma sfortunatament kont żbaljat. Il-Kroazja s'issa kellhom telfa umiljanti kontra Spanja u kontra l-Albanija li kellhom jirpuha bil-fors spiċċaw draw. U għalaw fl-aħħar net. Eżatt, jista' jkun il-golden era tal-Kroazja. Daqs li kieku tilfu għalija dik. Eżatt, għalija jista' jkun il-golden generation tal-Kroazja fl-aħħar waslet fl-aħħar tagħha. Ħafna players. Naħseb deret xi ftit dik. Perisic, Kovacic issa għandhom żmien. U dik waħda. m'għandhomx talenti żgħar biex ibidluhom. Yes. Iva, naħseb hemm forsi element ta' generation gap qed jinħass. Jien mill-ġenerazzjoni ġdida l-iktar plejer magħruf li ħareġ huwa Gvardiol. Gvardiol bla dubju. Li s'issa del-Euros ma wara prestazzjonijiet xejn konvinċenti. Le, iżda biex inkunu għedna kollox naħseb it-tim madwaru ma tantx wera wis laqqas. Le, tim ta' madwaru mhux qed jgħinu ovvjament. Però le, Kroazja disappuntu. Mill-Kroazja issa jridu jirpu l-logħba tal-Italja bil-fors biex jgħaddu. Ekku. U għandikun dik tkun għada, iva għada fid-disa. Għada fid-disa ġifieri titilfuwiex ħatkun logħba taħraq għax anke Taljani x'aktarx għandhom bżonn minn tal-inqas draw. Draw. Italjani jekk jiksbu draw jispiċċaw it-tieni ċertament m'hemmx inkwiet għax laqqas jekk jirpu l-Albanija l-Italja rebħulhom fil-head to head biex infakrek hekk. Le Kroazja rebħa jridu assolutament għax ejja ngħidu jitilfu l-Albanija u jiġu draw Kroazja b'ġiex punti anke bħala wieħed mill-aqwa 4 timiet tat-tielet post. M'intix ħatgħaddi b'ġiex punti. Hija unlikely ħafna li tad. U fattur ieħor, il-Kroazja għandhom goal difference ikraħ, pjuttost kontrihom, jiġifieri pjuttost trid rebħa minn dak l-aspett. Għandhom -3 goal difference. -3, eżatt, jiġifieri iċ-chances realistikament rebħa jridu biex jgħaddu. Jien rajthom il-Kroazja tilfu l-ewwel ħaġa tilfu ħafna chances meta krejawhom. Iva. Tieni ħaġa rajt l-attakki tagħhom kienu vera slow biex jitellgħu il-ball. Iva. Mill-goalkeeper sal-attakkant idumu kważi minuta sakemm itellgħuh. Iva.
U tipo dik tħalli id-diviża ta' tim ta' kontrik tħat tissetilja ruħha u ma jkollokx gaps minn fejn tgħaddi. Ġieli rajna timijiet bil-kontrattakki li jkollhom inqas possess bil-ballun jilabu aħjar. Vleġġa jitilgħu. Jilabu aħjar mit-timijiet li jkollhom il-possess. Eżempju perfettament il-bieħ ma rajniex sfortunatament, kienu Rumanija kontra l-Ukrajna. L-Ukrajna kellhom ferm iktar possess fil-ballun. Rumanija kellu xi 35% u l-Ukrajna kellu 65%. L-Ukrajna għamlu ħafna żbalji. Jekk tara l-istatistiċi tgħid l-Ukrajna dominaw ma fil-fatt l-iskor kien 3-0 Rumanija biex mela. Ġieli low possession counter attacking football u aktar effettiv, speċjalment fejn għandna kompetizzjoni b'ħafna żbalji. Dik żgur fil-fatt f'dik il-logħba xina rajta. L-Ukrajna għamlu ħafna żbalji difensivi. Eżatt. U dik swietom qarsa. Kellek passes around the back jitilfuhom. Iva, fatt l-ewwel goal żball ġiet mill-goal eru d-difensuri ta' distribution. Veru li kien finish tal-blieħ biex inkunu għedna kollox. Skurjaw ġiġ goes minn tlieta li tajt għal-kem kien żball li kraħ pjuttost għan in-Emilien ukoll biex issib il-lasta b'dak il-mod, imma xorta żballu u kastigawhom tagħha. Ġifieri hemm dak l-aspett żgur tal-Kroazja qbel miegħek. Le, realistikament rebħa jridu għadax l-iktar li jistgħu jiġu ġiex punti f'dak l-istadju. Kieku rebħu mal-Albanija l-istorja kompletament differenti. Għax konna jlek bidru anke jekk ma jiġux it-tieni. Konna melli. Dak il-grupp kienet must win kontra l-Albanija. Mhux hekk. Min kelli l-Albanija impressjonawni, jiġifieri mhux qed inneħħi l-ebda credit lill-Albanija għax uru prestazzjonijiet tajbi. Għandhom players pjuttost underrated bħal Azlani, Hizaj, kollha huma players ta' kalibru tajjeb li jilagħbu fl-Italja livell pjuttost għoli. Iva, l-Italja għandha ħafna Albaniżi fil-fatt bħala pajjiż ġenerali. Ġifieri l-Albanija għandhom dak l-aspett li ħafna minnhom imorru jilagħbu fl-Italja livell aħjar minn ta' pajjiżhom, ħanajdilek b'dak il-mod. Biex inkunu għedna kollox. Għall-Italja biex insemmu l-logħba, l-importanti ma jitilfux, jiġu t-tieni, jekk ma jitilfux, jiġu t-tieni żgur, jiġu hekk jiltaqgħu kontra t-tim li jispiċċa t-tieni mill-grupp tal-Ġermanja, f'dak il-każ, fl-aħħar 16. Però jekk jitilfu, irridu jittamaw li l-Albanija ma jirbħux. U importanti f'dak il-każ ma jaqalawx xi tkaxkira. Għax jekk il-goal difference tkun kera, jaf tkun problematika għalihom. Ovvjament naraw għadu, żommwajnejkom. Eżatt, dak l-aspett li jkollok fil-Euro, iżda b'mod ġenerali ħanajda di. Fl-aħħar match day, alright, l-ewwel u t-tieni taf li għaddew minn kull grupp as you're going along on the last match day. Imma t-tielet, dejjem ikun qed jevolvi. Biex inti tkun taf. Jinbidlu ħafna fil-World Cup li għaddiet hemm sitwazzjoni mhux daqshekk għax ta' tiegħek ma jgħaddix, imma kien hemm sitwazzjoni simili fil-grupp tal-Costa Rica. Iva, ta' Ġapan. Spanja u Ġermanja. Fejn l-erba' timijiet kollha bdew jinbidlu l-pożizzjonijiet tagħhom. Ħan semmu l-punti iżjed il-qudiem f'grupp E, però dak naraw iktar il-qudiem. Naraw iktar tard. Dak il-grupp. Nitkellmu fuq il-punti tiegħek, nistgħu nmexxu naħseb għall-opinjonijiet tiegħek. Andrew, inti tgħidilna problemi kbar tattikament tal-Ingilterra li qed jidhru fil-prestazzjonijiet xejn konvinċenti s'issa. Grupp B għadu miftuħ beraħ wara l-ewwel żewġ logħbiet fejn kull tim għandu 3 punti, ħaġa rari ħafna li narawha. Għalkemm kisbu punt wieħed, Georgia wrew li kapaċi jkompetu f'dan l-istadju. Nibdew il-problemi tal-Ingliżi. Andrew int partitarju tal-Ingilterra u naħseb tista' tgħidilna ħafna dwar dan.
U għek nixtieq insemmi wkoll lill-direttur u l-editur Antonello li żgur Insellimlu minn hawnhekk ukoll. Insellimlu ngħidu u naħseb xejn mhu kuntent bil-prestazzjonijiet tal-Ingliżi. Ma din ebda dubju fuq hekk. Le, ara, waħda mill-big problemi. Aħna qabel it-tournament anzi wejn, meta minna l-ewwel programm intet li l-inċertezza fid-difiża. Ikolli ngħid li d-difiża pjuttost kienet tajjeb overall fil-ġislobit, Mark Gehi speċjalment, nasib kien l-aqwa player tal-Ingilterra fit-tournament sissa. U by and large, l-Ingliżi ma kienux ħżina għall-aħħar fid-difiża, però il-ħin kollu jistidnu lill-avversarji fuqhom, speċjalment fil-logħba tad-Danimarka. Denmark tista' tgħid bħala possessu hekk. Kontrollaw, dominaw għall-logħba. L-Ingliżi rajthom jiskurjaw gol wieħed, u mbagħad imorru kollha fuq id-difiża. Kollha fuq id-difiża, very old school. Però anke hemm sbilanċ tattikament, isu għandna din l-ossessjoni li għandna xi tliet players irridu jagħmlu għata number 10. L-ewwel nies. Għax għandek Foden. Għandek suppost Bellingham qiegħed hemm, imma il-ħin kollu jaħbtu. Għax Foden il-ħin kollu jrid jiġi fin-nofs. Jien ma nafx il-kwistjoni Trent hemmhekk fejn qed jilgħab fin-nofs, nofs il-ground. Ma jidirx li ħadmet, żgur. Għandek lack of fullbacks u qed titfal Trent fin-nofs. U sissa mill-lobit li rajt sissa l-ebda minnhom impressjona u naħseb Southgate jaf ukoll għax darbtejn qalaw. Ekku, speċjalment kontra d-Danimarka. Ħankompli fuq dal-punt. Minflok jipprova li l-Kobe Majnu li kellu sena tajba ħafna mal-Manchester United qed idaħħal lil Conor Gallagher. Ma nistax nifhimha. M'għandi xejn personali kontra like Gallagher ta' jiġifieri Majnu naħseb anke l-parzjali ta' Ingliżi qablu miegħu hekk naħseb jista' jagħmel xogħlu aħjar minn Gallagher. Ekku. U mbagħad jiena kien ħoss. Jiġi Southgate. Jgħidek li m'hemmx natural replacement for Calvin Phillips. Laqas naf li tħaqlek xew nibki għal dak il-komment. Għax is-slaleb bdejt inrott. Għax ma nafx. Għandek xi ħadd bħal Declan Rice, holding midfielder bħalu ma ssibx bħalissa fl-Ingilterra. Emma li Adam Wharton jiswa għal dak il-pożizzjoni aħjar jippruvaw xi ħaġa. U oħra xaħat li ħoret jipprova jagħmilha naqra ta' number 10 kultant huwa Kane. Kane il-ħin kollu jipprova jinżel għall-ballun. Jien ma ġibx tort għax il-ballun mhux qed jasal hemm fuq. Xej, ma għal skorja gowl ħa. Ma jekk jien ikun attakkant f'logħba futbol u nara li il-players ta' madwar il-kollu tidawru l-ballun fuq. Wara mhux qed nirċievi l-ballun ngħid ħan nipprova naqa' false nine. Mhux hekk. Nirċievi naqa' l-ballun. Ikolli ngħid aspett. Mhux ħażin. Żur li mhux tajjeb, mhux ħażin. Anzi huwa plejer tajjeb ħafna. Aspett ieħor li jinkwetani ħafna, il-pressing tal-Ingilterra. Isu m'hemmx ħeġġa biex jippressaw lill-avversarji meta jkollhom il-ballun. Nifhem sa ċertu punt ċertu konservazzjoni tal-enerġija, imma mhux dak il-livell estrem ta' li tagħmel tistedinhom fuqek. Right, tajjeb li Gareth Southgate jekk ikollu l-mobile fuq 100% charge, jitfgħu fuq power saving mode. U jien naħseb hija summary perfetta. Tirrifletti l-istorja. Summary perfetta ta' kif tilgħabu l-Ingilterra bħalissa. Għandek l-aqwa talenti tad-dinja li minħabba tattiċi li impona fuqhom Gareth Southgate mhuma timpressjonaw xejn u qed jidhru l-players skoro. Għax jien nemmen żgur li players bħal Foden, Bellingham li kelli skorja dak il-gowl kellu prestazzjoni tajba fl-ewwel logħba u players bħal Kane kollha
kapaċi aħjar minn dawk li jorew sissa. Mhux hekk, mhux hekk. Ħarġu oħra wkoll għandek players bħal Cole Palmer li naħseb għadhom qas labu minuta. Qas minuta mara. Kien l-iktar player li għamlu goals u assists fil-Premier League u qas tħallih minuta. Le, mhux hekk tibda. U anke il-kumment ta' Phillips, għax semmejta inti wkoll, apparti li laqas taf titħaq jew tibkix. Hija naqra disrispett lejn lil min għandek fl-iskwadra. Ma naraħħix tant motivating. Jiena f'tournaments passati taħt Southgate bid-difetti kollha li kellek tal-performances, l-atmosfera fil-kamp dejjem kienet b'saħħitha. U sa ċertu punt iva elbed dawk id-difetti. Għenet biex telibhom sa ċertu punt. Darba ma nafx, ma nħoss li l-atmosfera hija entirely harmonious. Jien naħseb għall-Ingilterra biex jirpu l-ewwel tazza tagħhom mill-1960. Southgate's not the man to win it. Mhux qed juri li huwa dak ir-raġel ħanajdu hekk. Biss ħanara t-tazza nofsa mimlija, ħa. Għandna 4 punti mill-ewwel ġiex logħbiet. Jiġifieri kważi ċertament għaddejna għall-aħħar 16. Għada fidejna biex nirpu l-grupp. Jiġifieri u fil-verità toqgħod taħseb 3 timijiet biss rebħu l-ewwel ġiex logħbiet tagħhom. Laqas tim bħal Franza li kien fancy ħafna, laqas huma ma rnexxilhom jagħmluha. Iżda m'hemm l-ebda dubju. Franza kellhom l-awwel kellhom l-Olanda. Olandiża li fl-ewwel episodju semmejt li ma tgħidx tagħhom il-barra. Żgur li infatti semmejna d-difiża tagħhom. Ġebel għandhom. Dak Nathan Ake jien semmejtulek fl-aħħar programm, ma niqafx insemmih man-nies kemmu tajjeb. Nathan Ake tal-Olanda. Il-diviża soda immens. Soda immens, però le l-Ingilterra kien hemm tournaments fej ħafna drabi taħt Southgate taqta l-ewwel World Cup tiegħu fl-2018. Qatt ma rbaħna l-ewwel żewġ logħbiet konsekuttivi ta' major tournaments u xorta wasalna f'stadji tajbin. Jiġifieri all is not lost, iżda m'hemm l-ebda dubju. U naħseb ħataqbel miegħi li rridu naraw titjib konsiderevoli jekk verament qed naspiraw biex nirpu. L-Ingliżi jilagħbu kontra tim bħal-Ġermanja. Fil-fatt, Wayne, oħra vera importanti għalina li nirpu l-grupp. Għax jekk niġu t-tieni, iċ-ċansijiet huma kbar ħafna li niltaqgħu mal-Ġermanja fl-ewwel round. Għax Ġermanja jekk jirbħu l-grupp huma kontra min jiġi t-tieni fil-grupp tal-Ingilterra. Eżattu, għall-Ingliżi importanti. U mbagħad anke jekk ngħaddu għall quarter final, ċans qawwi li jkollna l-Ispanja. Jiġifieri the level won't be very forgiving pretty quickly. Għandkom għad ma jibsa. Jekk ma nitsibux, ħanajtek. Il-logħba li jmiss tal-Ingliżi kontra l-Slovenija li. Slovenja nhar it-tlieta. Id-disa. Li din il-kompetizzjoni jiena impressjonawni wkoll qed it-timiet iż-żgħar li verament impressjonawni kienu sfortunati ħafna kontra s-Serbja li għalaw gowl. Iva, żventurati. L-aħħar taċċ tal-logħba. Naħseb dak l-istess mod Wayne. Għalija Serbja diżappunt kienu f'dal ġiex logħbiet. Daqskemm kienu impressjonanti Slovenja, naħseb Serbja wieħed mill-iktar timijiet li ddiżappuntani. Ħafna ismijiet. Fuq il-karta żatt għandhom ismijiet li huma tajbin iżda mhux tarawniex hekk għax importari tal-Milan ta' ma s'issa Vlahovic iddiżappunta bil-kbir. Diżappunta u anke t-tim isu tossiku narah jien. Ħafna egos. Mhux m'hemmx collective nara jien. Qed jitilfu ħafna chances ukoll mhux il-problema ishom għandhom problema kontra tal-Ingliżi. L-Ingliżi ma jikkreawhomx din iċ-chances. Veru. Serbja iċ-chances jikkreawhom.
imma ifallu ħafna qegħdin. Kellek Ekku. Mitrovic niftakru finisher ferm aħjar milli wara s'issa. Ijat, żgur. Però naħseb ukoll aspett tal-Ingliżi li ngħid nara t-tazza forsi nofsa mimlija għalkemm forsi ma kellniex il-ballun ħafna u veru u nixtieq nara titjib f'dak l-aspett. Ma s-Serbja bikem vera kellhom chances kontrina. Tantu hekk one shot on target. U għad-dominanza kollha tad-Denmark fl-ewwel half kellhom naqra chances. It-tieni half ma kellhomx daqshekk. Isna limitajnijom tajjeb minn daqshekk u fil-verità l-gowl li skurjaw għalkemm kien hemm question marks fuq il-closing down. Kien finish tajjeb ħafna li mhux dejjem tippretendi minn xut minn hemm ukoll. Iżda minix għandur mal-lewża li irridu naraw titjib kbir għall-Ingilterra għax mbagħad malajr ħaniġu esposti jekk ma nurux livell tajjeb. U hekk nistgħu nimxu għat-tieni punt li semmejna ftit ukoll li gruppi għaddu miftuħ beraħ wara l-ewwel żewġ logħbiet fejn kull tim għandu 3 punti. Ikolli nistqar li dan s'issa kien l-iktar grupp entertaining Bla dubju. tal-Euros s'issa kellek logħbiet tajbin ħafna kellek Rumanija kontra l-Ukrajna. L-Ukrajna wkoll mbagħad trebħu L-Slovakkja? 2 kontra Slovakkja u 3-1 imma kellna logħba entertaining Tnejn. ukoll. Tnejn. Em, Iva. Tal-bieraħ nistqar kienet logħba forsi mhux daqs l-oħrajn iżda Naqra one-sided. il-bieraħ rajna l-Belġu jattakkaw ħafna wkoll u raw titjib ħafna mill-logħba tal-Slovakkja. Iva. Jiġifieri għandna grupp b'4 timijiet li kollha għadhom biċ-ċans li jgħaddu. Mhux hekk. U ngħiduha kif inhi li jkollok 4 timijiet fuq 3 punti wara l-ewwel żewġ logħbiet kollha fuq l-istess punti. Pjuttost bla preċedent. Jista' jkun il-każ Wayne tajjeb li l-erba' li huma jispiċċaw b'4 punti. Eżatt. B'4 punti xaħta jkollu jinqala għax jispiċċa l-aħħar meta min jaf kemm ħajkun hemm timijiet laqas jaqdu 4 punti fit-tielet post, jekk mhux anke fit-tieni post u 4 punti u jinqala. Ħabba effettu jekk jiġri hekk. Min għalija minħabba li l-ewwel jaraw punti, ovvjament punti, goal difference, jekk goal difference jifridhom kollha mela tieqa' hemm. Jekk ikun hemm pereżempju xi timijiet ma jkunux mifrudin, jerġgħu jaraw dak il-head to head bejniethom fil-fatt u mal-Belġium li qegħdin fil-quċċata tal-grupp u nispjegalek kif. Mela, kollha għandhom 3 punti. Rumanija u Belġium għandhom goal difference ta' 1 kull wieħed. Slovakkja goal difference ta' 0 waqt li l-Ukrajna ta' -2. Jiġifieri l-Ukrajna qegħdin fil-qiegħ. Slovakkja t-tielet u mbagħad Belġium u Rumanija għandhom l-istess punti u l-istess goal difference. Imma Belġium rebħu ma' Rumanija, allura grazzi għalhekk Belġium jinsabu l-ewwel. Jiġifieri f'dak il-każ inti tittara. Ovvjament jekk ikunu erba' bl-istess punti, l-ewwel tara l-goal difference. Jekk tifret il-kulħadd, well and good. Jekk pereżempju tifret 2 biss, jew anke jista' jkun pereżempju jew anke jista' jkun li 3 għandhom l-istess goal difference, jaraw il-head to head bejn dawk it-3 timijiet. Jekk għal-mod tal- Mbagħad jiġu goals skurjati naħseb. Le, jekk pereżempju 3 timijiet għandhom l-istess goal difference, jaraw il-head to head bejn dawk it-3 timijiet. Mbagħad tifridhom bil-head to head. Eżatt, idealment jinfirdu hekk. Issa naraw kif tiżvolġi l-aħħar round ta' gruppi, dak il-grupp 7 sena nhar l-erba' fis-6, eżatt kif li lesti bix-xogħol tiegħi, immur id-dar u nara dak il-grupp għax
Vera all to play for, jiġifieri, għazal bliħ. Li xtaqt insemmi dwar il-Belġu, kien hemm titjib il-bieraħ mill-ewwel. Il-fatt li skurjaw kmieni għenet ħafna, Eżatt, però għandhom ikkellhom minħabba dak il-goal jisom il-kontroll tal-logħba kien la tgħinu 40 minuta. l-aħjar mod biex tibda l-logħba. U isom komplew bir-ritmu tajjeb, però t-top scorer tagħhom f'dan it-tournament nixtieq nagħti tislija lill-offsides ta' Romelu Lukaku. Għax inkredibbli kemm hu żventurat. 3 goals offside. Għax kellu t-tef l-ewwel logħba. Jien mhux qed niddiżappunta ruħi nara Romelu Lukaku il-goals tiegħu kanċellati ħankun sinċir magħkom. Iżda Imma naqra inkredibbli. U sabiħa jien nibatlek wejn. Għedlek għara skorja Lukaku. Iva. U laqas nagħmlu 2 minutes li ħasru ilu. U ġibek tifaqqa titħaq. Għal konta ta' Richard li semmu xie titħil blok. Iva. Actually, ikolli ngħid dwar dan il-grupp, wieħed mid-top scorers uffiċjali qed tiskludu l-own goals hawnhekk ta' dan it-tournament huwa l-attakkant Ivan Schranz ta' dan il-grupp ta' Slovakkja. Għax hu skorja ġiex goals, il-ġiex goals ta' Slovakkja. Sissa. U Musiala, jekk mhux se żbalja. Musiala, Iva, u hemm Mikaw Tadze ta' Georgia. Okay. Iva, u skorja ġiex goals tagħhom. Punt interessanti ukoll, għax sissa bħala top scorers kollha ta' ta' l-offsides u long goals. Ta' Lukaku. U long goals. Għadha miftuħa beraħ. Ovvjament Musiala sissa jidher favorit għax nistenna li l-Ġermanja l-iktar li jgħaddu minn dawn it-tliet timijiet. Mhux hekk, ovvjament iktar ma' timijiet javvanzaw, iktar hemm ċans li l-goal scorers iżidu n-numru ta' goals tagħhom u hekk. Ovvjament ukoll fadal ħafna. Però pereżempju l-Ġermanja toqgħod taħseb għandhom 6 different goal scorers u daw skorjaw 7 goals issa. Għax Musiala skorja 2, il-bqija 5 skorjaw goal kull wieħed. U actually anke skorja Antonio Rudiger, iżda sfortunatament fuq in-naħa l-ħażina. L-ewwel round tal-logħbiet kollha ġew skorjati minn goal scorers differenti. Iva, ekku, fil-fatt Musiala kien l-ewwel wieħed li. Sa fejn niftakar qatt ma rajta din. Vera, ma tantx niftakarha, ma jidirlix li qatt rajta li xi ħadd li ħadd ma skorja ġiex goals fl-ewwel logħba. Fl-ewwel set ta' logħbiet, rajtek. Ukoll ishom da tournament rajt ħafna goal scorers li ma jilagħbux fuq quddiem. Pereżempju, il-goals tal-Slovenja ġew mill-fullbacks, mill-attacking fullbacks. Jansa u Karničnik. Kellna ħafna goals skorjati minn set pieces ukoll. Iva. Il-goals tal-Italja għandikun kienu kollha mid-difensuri. Korreġini. Le, Bastoni u Barella. Imma l-ebda attakkant. Eżatt. Mind you, mhux li l-Italja għandhom ħafna fl-attakk, imma insomma. Għax l-attakkanti huma naqra fuq ralija, ma insomma. Però ovvjament nistenna li players bħal Chiesa jew Scamacca jiskorja qabel Bastoni u Barella. Dak li qed. Mind you, Bastoni skorja l-ewwel goal minn set piece u bat skorja Barella kien. Eżatt, mal-Albanija. Goal tipiku ta' Barella jekk taraw serja għadha. Per eżempju, id-Danimarka ġiex midfielders skorjalhom sissa, Denmark, għax skorja Eriksen fl-ewwel logħba kontra Slovenja u kontra l-Ingilterra Hjulmand skorja, midfielder ukoll. So fejna fien. U dan il-punt li qed inqajmu wkoll jiso ikompli isaħħaħ il-punt li qed naraw Euros verament entertaining sissa. Ekku, għax ħafna ma tkunx tafna ħaj jiskurja, m'hemmx goal scorer li tgħid. Ekku, diki. Ħaj jiskurjale. Dem isek tara xi ħadd tara, skorja dan issa, skorja xi ħadd ieħor. Ukoll semmejt il-play ta' Slovenja inti fullback hemm l-iskorja fit-tieni logħba. Fakkarni
fakarni għon. Karniċnik. Karniċnik, u ma tantx għad kisem diffiċli biex tgħid. Sissa jkolli ngħid kien l-iktar plejer li l-impressjonal li ma kontx naf minnu sissa. Veru. Rajt il-logħba kollha l-Slovenja bil-ġimgħa. Kontra Serbja, Kontra Serbja. Fejn jidħol tackling u defensive awareness intelligent immens. Iva. Ma dewlux darba sa fejn nafin. U għandu grinta, pace u stamina, l-logħba sieħa għaddejja jitla. Iva. U il-gol tagħhom u għamlu tela mill-kaxxa tagħhom qabes xi 3 players ta' tru. Eżatt, ġera ġirja. Baqa' jiġri sakemm jilħaq cross u skurja. Fil-Euros players hekk tara. Konna titkellmu fuq l-Ingilterra m'hemmx dik il-grinta u passjoni mill-players laqqas għadni ma rajtx. Ekku, nazzarda rajt l-uniku wieħed li werija sa ċertu punt. Kien Bellingham fl-ewwel logħba. Meta dak il-gowl kien l-istorja kontra Serbja kien naqra tipiku ta' tiegħu ma' Real Madrid għax skorja ħafna goals hekk u kien sitwazzjoni simili fej baqa' dieħel fil-kaxxa u ġiet fuq rasu u daħħal għal-ballun. Eżatt, jiġifieri punt tajjeb ukoll qed inqajmu. L-aħħar punt tal-lum huwa fuq il-Ġorġja. Għalkemm kisbu punt wieħed, il-Ġorġja wrew li kapaċi jkompetu dan l-istadju. Ħalli fidejk biex tkompli tanalizza dan il-punt. Mela, naħseb inti rajt il-logħba tat-Turkija kontra l-Ġorġja. Iva, rajt. L-ewwel logħba tat-Turkija kontra l-Ġorġja ma rajtix li għaddiet rajt. Alright, tal-bieraħ inti rajt. Tal-bieraħ, insertajt kelli training. Jien tal-bieraħ ma rajtix kollha, sinċerament. Rajt l-ewwel half u rajt biċċiet tat-tieni half. Jiena ħassejt li qabel it-tournament il-perċezzjoni kien u Ġorġja b'ġew jagħmlu speċi ta' asħaq ġew, asħaq ħajġu. Fuq il-karta l-iktar tim ktir. Ekku, whitewash, ħafna pretendew. Fil-verità, l-għalet għandhom punt. Mux se jmorru d-dar blebda punti. Poland u l-Ungerija, jien mill-Ungerija stennejt aħjar mill-li ma kollhom lebda punti wara ġiex lobriet, imma insomma. Stennejt ħarira aħjar. Poland vera ma kellhomx leħfef grupp. Iżda laqas għandhom punt. Ġorġa ġa aħjar għandhom punt. U kienu kompetittivi mat-Turkija tawhom kedda ta' jiġifieri jien ma rajtix kollha l-logħba tal-bieraħ ma nafx għandek xi osservazzjonijiet dwarha. Imma deru mhux out of their depth assolutament f'dak tournament għalhekk x'għad? Kontra Czech Republic. Jien ma' Turkija rajtom ma kienux out of their depth, anzi, fil-verità 3-1 għarraq bik għax skurjaw gol fl-aħħar it-Turkija għax tela fuq il-gowler bit-tama li jisibu 2-2 biex nkunu għedna kollox. Jiena nkun sinċira kontra Czech Republic għal-qom pjuttost tajjeb, jiġifieri defensively sodi iktar mill-li ħsibt. Bħala attakk jisom attakk wieħed kellhom ġiex attakki, kellhom attakk fl-aħħar li kellhom jiskurja. Iva apparentament smajt fuqha. Kellu jiskurja bil-fors hemmhekk kien pożizzjoni ta' 1v1 kontra l-gowler. Ovvjament kien hemm il-penalty, hija mhux li kreaw ħafna. Jiġifieri mhux qed inneħħi l-mertu mill-Ġorġja, però kienu naqa' fortunati biex iżommu
biex iżommu punt. Iva, u tajjeb ngħidu Czech Republic kellhom gowl imħassar fl-ewwel half ħabba handsball. Għax dik rajta. Kont ħansemmija Repubblika Ċeka nemmen li kienu ferm aħjar mill-Ġorġja. Iżda bħal met tajjeb int jiena ma stennejt li ħajħorġu minn din kompetizzjoni l-ebda punti. Forsi konti pretendu punt kontra Turkija, pero kienu ħarira sfortunati dik il-logħba. Forsi li stennejt iktar mill-Ġorġja, stennejt iktar minn Kvaratskhelia jien. Iva, veru, ma tantx għamel wisq. Jieħsib tipo Szoboszlai ma l-Ungerija jidher li huwa il-main man. Iva, Kvaratskhelia ma tantx de. L-iktar wet li għandu esperjenza jisu fit-tim, bada jisu dak li kontra l-possess. Pero Kvaratskhelia ma derx palmettint. Le, l-Ungerija għadhom anke attakkant veru tajjeb, number 9. He's an absolute unit, jena sinċerament, meta għajtu xok jgħajtu. Nishtiqu jiskorja, nishtiqu l-Europa kolla tifraħ. Użgur, minn jaf, laqas li t-nimmaġina reazzjoni ta' social media, pero let induna li Szoboszlai pjuttost iġorrom sa' ċertu punt l-Ungerija, għax madwaru ma tantx hemm kwalità. Kvaratskhelia pretendejt li kollu l-istess rwol kif qed tajt inti, ma tantx għamilha. Le, vera, stennejt li jkun jisu it-target man tagħhom iktar jilagħbu fuqu biex forsi jikkrea l-azzjonijiet. Iżda ma tantx rajtu li impressjoni u Kvaratskhelia kellu sitwazzjoni simili dal-istaġun li għadda kollu ma' Napli. Ma' Napli, Napli marru żmerġ dis-sena. Mhux ħalejt li il-Napli kellhom staġun tajjeb, ovvjament, jiġifieri it-tort mhux kollu fuq u qiegħed. Iżda Kvaratskhelia kif kien ġi staġuni qabel kulħadd kien qed jgħid li wieħed mill-aqwa wingers tad-dinja. Naqas rajtu. Iva, naqbel miegħek. Il-talent hemm qed iżda players żgħar ġieli għal semmilek eżempju Dele Alli jkollhom ishom 1-2 season wonders. U tipo ma mbagħad pjuttost jisparixxu. Ħalli għali Dele Alli għandu kellu problemi naqra iktar gravi. U għala li sparixxa mix-xena. Dele Alli eżempju naqas ġerat. Però kellna sa ċertu punt ukoll minn kell l-iskurja ma' Serbja din il-kompetizzjoni Luka Jovic hekk ikolli nistqar. Iva, kellu xi season ma' Frankfurt. Frankfurt kien kellu staġun impeccabli. Mbagħad kien qisu mar pajjiżi oħra jilgħab qisu ma tantx adatta sew. Infatti hu mal-Milan, le? Iva, eżatt, le, mal-Milan ma tantx laqatni. Kellu prestazzjonijiet minn fuq il-bank tajbin. Iżda kull darba li beda qatt m'għamel xejn ta' barra. Sinċerament, tant kemm u naħseb jirrifletti għax jien sinċerament sakemm qal li xi ħadd il-ġimgħa li Jovic jilgħab magħkom laqas mal-Milan, laqas kelli idea li kien mal-Milan biex tara. Ma tantx kien jilagħbu fihom. Biex tara. Jiena naħseb insemmu plejers tal-Milan, jien Manjan impressjonani fil-ġixlobiet ta' Franza. Kien tajjeb ħafna. Kien hemm dik il-mistoqsija tal-gol tal-Olanda. Iva, ma bastax toħħal fih. Le, mhux ħadd waħħal fih, anzi. Eżatt, ovvjament il-gol hekk. Anzi, hemmhekk tidħol l-intelligenza tiegħu tipo, vera kienet riskjuża li ma pruvax jilħaq il-ballun. Però mhux ħadd it-fattort kollu fuq u għalkemm nemmen li seta' jġibu. Jista' jkun, forsi nerġa' nara bil-kwiet nosserva dak l-aspett ta' dak il-gol. Iżda le, għamel sejf fil-bidu tal-logħba, ma ninsewx fuq Frimpong. Anke fil-logħba mal-Awstrija. Kellhom 1-on-1 ħin minnhom u sinċerament ma nafx kif laqgħu. Le, Manjan meta jkun fit goaler kbir. Il-ħaġa li
Huwa l-unika Injury prone ħafna u. huwa l-unika injury prone goalkeeper li qatt teżista naħseb. Vera. Ma nafx Imma. ma nafx kif jista' jkun, imma dik imbagħad kwistjoni oħra. Tant li kien hemm logħba minnhom, mhux għax kien inġel ħabba l-karta ħafna. Kien hemm logħba minnhom jekk tiftakar sew daħal Olivier Giroud goal l-Ermana. Iva, x'kien tkeċċa dik niftakara. Minn għalija kien għamel xi fawl orrur manjan. Ikra, Sunday League. Jew kieku ngħidulu lill attakkant biex ma joqgħodx jaqa' waħdu. Diving, yellow card for diving. Għax biddela niftakar li għamel xi fawl orrur u ġiru biċċajt iċċajt. Ġiru hemm għadu ma' Franza apparti iċċajt. Minkejja li san qed jilħaq kważi l-erba'. Avvanza sew fleta. Xorta mek, ovvjament ma jibdix il-logħob iżda xorta waħda. Mhux hekk hemm għadu. Qed insemmu wkoll players li għandhom l-età fuqhom hemm din kompetizzjoni l-ewwel darba li qed nara Ronaldo jilgħab minn mindu talaq mal-United. Veru? Naħseb il-bieraħ ma kienx ħażin. Il-bieraħ naħseb. Il-bieraħ kellu prestazzjoni mhux ħażina. U kien veru unselfish biex intek il-mertu kollu. Seta' jiskurja iżda U kieku kien jikser rekord. Ekku, mhux sikwit narawha minn Ronaldo li Veru. jażel it-tim flok lilu Fuq nnifsu. Jiġifieri kienet ħaġa sabiħa li rajtha minn Ronaldo l-bieraħ kollu nistqar. Iva. Mill-bqija ma nafx jekk għandek xi ħaġa oħra. Le, naħseb bħala opinjonijiet u diskussjoni naħseb edna kollox. Issa il-lejla hemm iż-żewġ lobbit ta' gruppa, Ġermanja jilagħbu kontra l-Iżvizzera u Scotland jilagħbu kontra l-Ungerija. Dik logħba importanti ħafna li tintrebaħ biex ikollhom iċ-ċans jgħaddu grazzi għat-tielet post. Speċjalment Scotland ikolli ngħid. L-Ungerija mhix se tkun faċli jgħaddu bħala t-tielet anke jekk jirbħu l-lejla. Għada hemm iż-żewġ lobbit ta' grupp B, għandek l-Albanija kontra Spanja u Kroazja mal-Italja. Nhar it-tlieta illum u għada il-lobbit huma kollha fid-disa. Nhar it-tlieta fis-sitta hemm il-grupp ta' Franza. Franza jilagħbu kontra Poland u l-Olanda kontra l-Awstrija. Dik logħba importanti għax tiddetermina min jgħaddi fej bħala grupp, naħseb jiena minn dak il-grupp it-tielet ħajgħaddi xorta waħda. Eżatt għax jispiċċaw xorta berba punti u x'tat-tielet. Berba punti u Awstrija għandhom goal difference pożittiv, jiġifieri anke jekk jitilfu. Basta ma jaqalawx xi tkaxkira kera nemmen ħajgħaddu. Anke bi 3 punti, jekk vera worst comes to the worst. One, Iva, dak il-goal, dak il-penalty ta' Arnautovic swihom bit-ċajt iċ-ċajt. Le, kull goal jott, dak aspett li forsi we didn't touch on it too much, imma kull goal jott ħabba t-tielet, ħabba goal difference. Ma stax tkun ġenerus iżejjed. Ekku, fi fatt. Ma tituri rispett lejħat daw il-lok. Ekku, l-Ungerija per eżempju għandhom goal difference ta' -4. Vera li m'għandhom l-ebda punti wkoll. Kroazja -3, kattiva. Mhux faċli teleba dak il-goal difference. Għax il-bqija, per eżempju, waħda li nemmen jaf tiġihom qarsa. It-Turkija l-bieraħ, il-fatt li tilfu 3-0. Għandek raġun. Għax għandhom jekk jitilfu l-aħħar logħba ma' Ċekkja. L-għonet Ċekkja jaqbżuhom. Hija must-win game, ikolli ngħid għal Czech Republic. U it-Turkija ġa għandhom negative goal difference għalla volja rebħu l-ewwel logħba. Ġifieri jekk jitilfu biss tkompli tmur għall-ar dik. Jiġifieri le importanti dik importanti għalihom, l-importanti il-goals kollha jgħoddu f'dak tournament.
Le, apparti dan biex inkomplu Spanja u Portugal nafu li għaddew żgur billi rebħu l-grupp. Ġermanja għaddew żgur jiġu l-ewwel jew it-tieni. Timijiet li għandhom 4 punti diġà huwa safe to say li għaddew għalija. Hemm l-Ingilterra żgur b'4 punti. Switzerland, Svizzera, l-Ingilterra, l-Olanda u Franza għandhom 4 punti kull wieħed sissa. Li għaddew. Unlikely li mhux se jgħaddu, anke jekk jispiċċaw it-tielet, jiġifieri. Tantu hekk l-ebda wieħed minn dawn it-timijiet ma jista' jispiċċar mit-tielet għax Svizzera għandhom 4 punti u l-Ungerija fl-aħħar post m'għandhom l-ebda punt. L-Ingilterra għandna 4 punti. Veru li s-Serbja għandhom punt, iżda jilagħbu kontra d-Denmark u ma jistgħux jaqbżuna it-tnejn li huma anke f'każ li nitilfu ma' Slovenja u Poland huma l-uniku tim li nqala żgur fiċ-ċert wara dawn iż-żewġ match days għax Polonja m'għandhom l-ebda punti, l-Awstrija għandhom 3 punti u u l-head to head rebħulhom. Polonja ma stax jagħti ġifieri konferm li l-aħħar. Assolutament, konfermati li jiġu l-aħħar, jiġri x'jiġri. Iva, l-aħħar kompetizzjoni ta' Lewandowski. Ma tantx mar tajjeb ikollna ngħidu. Għax Olanda u Franza għandhom 4 kull wieħed, Awstrija 3 u Poland l-ebda punti. Tissa. U bad il-ħamis u l-ġimgħa naħseb hemm x'se jkollna M'hemmx lob. Le, alright. Ħamis u l-ġimgħa bdolok imbagħad l-aħħar il-fażi tal-aħħar 16 tibda is-sibt. Is-sibt, eżatt, għax hemm it-tlieta mill-grupp ta' Franza u l-grupp tal-Ingilterra u nhar l-erba' mill-grupp ta' Belgium fis-sitta, not to be missed, u mbagħad hemm il-grupp tal-Portugal li jagħlaq dan l-ewwel fażi. Hija dak li kellna xi ngħidu biex nagħlaq hemm iktar tard illum fit-tlieta ħajkun il-Grand Prix ta' Spanja għall-partitari tal-Formula 1 hemm tajb insemmi wkoll li Antonella ħajtfol live wara dik it-tiġrija, jiġifieri Antonella nawguralu forsi Lando Norris jirbaħ tiġrija oħra, pole position. Infakkarkom ukoll biex tagħmlu subscribe fuq YouTube channel tagħna u min-naħa tiegħi u Andrew narawkom wara l-fażi tal-aħħar 16. Ovvjament joħroġ riklam qabel ma jibda il-programm għax jista' jkun hemm xi varjazzjonijiet fix-schedule u jekk ikollna nbidlu xi ħin dak naraw iktar il-qudiem. Mill-bqija nirringrazzjak Andrew, nirringrazzjak. Grazzi lilek Wayne. Lil-Minrana llum u narawkom wara l-aħħar 16.